l-immigrazzjoni li kattu l-oppozizjoni qed iskriva l-konklużjonijiet tal-European Council bħala wieħed diżappuntanti. Il-Kunsill qabel li sa Diċembru jiġu jilħu short term measures. Liema huma dawk short term measures li għal Malta ikunu aċċettabbli fosthom qegħdin tinsistu li sa Diċembru tieħed deċiżjoni fuq returns policy? Jien meta konna qegħdin Brussell tkellimt u tajt lista ta' dawn il-miżuri li ħana qegħdin impoġġu għal diskussjoni bħalissa bdew diġà internament il-laqgħa ta' Malta bdiet l-ewwel laqgħa wkoll ta' task force ħankun qegħdin nippruvaw lan tagħna nikkoordinaw ma' numru ta' pajjiżi oħra. Il-konklużjonijiet tas-summit kienu fermu aħjar minn ħafna dikjerazzjoni li kien għamel kap tal-Oppożizzjoni meta kien membru tal-Parlament Ewropew kien għalli ġab vittori. Juri mill-Kelti jew stess naħseb il-kap tal-Oppożizzjoni qed ikun inkonsistenti. Nele, imma sa f'Diċembru, ġifi inti aħed semejt numru ta' miżuri, ma fosshom se jkun hemm probabbli miżuri ħajġi diskussi f'Ġunju. Sa Diċembru li mhuma l-inqas nejjew ta' miżuri. Jiqed nara, jiqed nara, ħankun qegħdin nafsu ħafna fuq il-returns policy. Okay? Thank you very much.